Il-ħadd filgħaxija l-Istazzjon 1 se jxandar dokumentarju speċjali fl-okkażjoni tal-25 anniversarju mit-twaqqif tal-istazzjon. Kollox jibda fid-9:45 filgħaxija f'dokumentarju ta' siegħa u nofs li se jxandar intervisti ma' 16 il-persuna minn tekniċi sa' ex-Prim Ministru u l-Prim Ministru Joseph Muscat. L-ebda bidu mu faċli u tul dan id-dokumentarju dawn il-persuni se jaqsmu bosta memorji u diffikultajiet li ltaqgħu magħhom matul il-vjaġġ tagħhom. Fost l-isfidi ewlenin kien hemm dawk tal-binja li ma kienx mibnija bil-ħsieb li tkun stazzjon u anke s-sitwazzjoni finanzjarja. Kien hemm ukoll l-isfida tal-mentalità għaliex il-poplu kien imdorri biss bi stazzjon wieħed, dak nazzjonali. Minkejja dan, iż-żewġ aspetti ferm pożittivi kienu il-voluntiera illi bħeġġa u determinazzjoni ħadmu fl-istazzjon u l-pubbliku illi bl-appoġġ tiegħu inkoraġġixxa l-istazzjon biex ikompli fit-triq li qabad. Interessanti wkoll kif dawk intervistati se jirrakkuntaw b'mod esklusiv ġrajiet li ġrawlhom u li għadhom qatt ma xxandru. Dan fil-waqt li se jixxandar ukoll kumment ta' xi ħadd li m'għadux magħna. Iċ-Chairman ta' One Jason Micallef esprima sodisfazzjon kbira għalfejn irnexxielu jasal l-istazzjon illum il-ġurnata. Dawn huma żminijiet eċċitanti ħafna għal One Television. Eċċitanti għax kuntenti u ferħanin ħafna illi ħolma li 25 sena ilu jitwielet stazzjon u jibqa' għaddej u jkun l-aqwa u fil-quċċata 25 sena wara mill-istazzjonijiet privati u kummerċjali kollha huwa mument ta' kburija ħafna. Determinati l-snin li ġejjin One Television jibqa' fuq qudiemnet, jibqa' l-aqwa stazzjon lokali mill-istazzjonijiet privati kollha. Għaldastant żgur li ħadd m'għandu jitlef dan id-dokumentarju uniku li se jqanqal nostalġija li ma bħala. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.